Fil-programm li għadda tkellimna fuq Manuel Dimek u l-idejat politiċi tiegħu. Smajna siltiet mill-Gazzetta Popolari tiegħu Il-Bandiera tal-Maltin. Smajna wkoll l-attakki li ġarrab tul ħajtu. Fil-programm tal-lum se nħarsu ftit lejn l-attività letterarja tiegħu. Dimek rid jallem lill-adulti jiktbu u jaqraw. Beda minn nies li jkunu jaħdmu t-tarzna. Rid jallimhom it-terminoloġija tax-xogħol u li jkunu kapaċi jitkellmu bl-Ingliż mal-imgħalmin tagħhom. Nisimgħu x'qal Dimek dwar dan. Biex titgħallem timxi, jeħtieġ timxi. Biex titgħallem towm, jeħtieġ towm. Biex titgħallem tissara, jeħtieġ tissara. U biex titgħallem titkellem, jeħtieġ titkellem. Nibdew billi nagħtu ħarsa lejn ktejjeb imsejjaħ il-kelliem Ingliż. Il-kellim Ingliż bħal anki xogħlijiet oħra li kiteb Dimek huwa ktieb kurjuż sa ċertu punt. Huwa dak li nistgħu nsejħulu phrasebook iktar milli ktieb tal-grammatika jew dizzjonarju x'nafien. U ovvjament huwa maħsub biex jgħallem lil Maltin l-Ingliż iżda b'mod li huwa prattiku. U allura għandek kemm il-darba frażijiet fejn xulxin bil-Malti u bl-Ingliż u dawn il-frażijiet ikunu meħudin mill-ħajja ta' kuljum jew ikunu frażijiet tipiċi li dak li jkun ikollu bżonn biex pereżempju jagħmel xi ħaġa fid-dinja tax-xogħol biex ikellem barrani biex anki jemigra. Ġifieri huwa ktieb li huwa verament rifless ta' żmienu. Ktieb li għandu użu mhux biss ktieb ta' natura akademika jew ktieb biex wieħed jitgħallem lingwa u daqshekk, iżda huwa ktieb li għandu l-użu prattiku. Dan inkiteb fl-1902 u wkoll xhieda tat-tagħlim li għadda minnu Manuel Dimek mill-ħabs sakemm kellu xi 40 sena u 40 sena, jiġifieri juri wkoll il-vjaġġ pedagoġiku, edukattiv, intellettwali ta' Manuel Dimek minn kriminal żgħir għal xi ħadd li qed jipprova jgħallem il-kotra u għalhekk għandu dik l-importanza u fil-fatt ukoll jiftaħ poeżija żgħira bl-Ingliż li juri wkoll il-fatt li Manuel Dimek biżmien kien qabad l-ilsna li kien jaf u allura seta' wkoll isejjaħ lilu nnifsu professur tal-ilsna. Fil-bidu tal-ktieb insibu poeżija ta' Dimek bil-lingwa Ingliża. Nisimgħu silta minnha. I'll speak my mind. I may be wrong, though that I'm right, I'm almost sure. Such as would learn old Anglia's tongue, Dimek's good grammar should procure. Of all good grammars, it's the best, as everyone can see and test. Clear are the rules and accurate, more than the learner can desire. The phrase is plain, big words I hate, which only serve the brain to tire. I write to teach, and not to show what I can say or what I know. It-tieni ktieb li se nħarsu leh huwa Il-Kelliem tal-Erba' Tilsna. Il-Kelliem tal-Erba' Tilsna joħroġ fl-1907, ġifieri 5 snin wara l-Kelliem Ingliż, u bl-istess kunċett tal-ktieb ta' qabel għandu erbilsna, ġifieri għandu il-Malti, l-Ingliż, it-Taljan u l-Franċiż. Dawn huma ovvjament lingwi li biż-żmien kienu anki daħlu fil-kurrikulu edukattiv, kienu l-lingwi importanti tal-Ewropa dak iż-żmien. U Manuel Dimek hemmhekk juri anki l-ambizzjoni tiegħu biex ikabbar it-tip ta' pubblikazzjonijiet li kienet jagħmel f'dal qasam lingwistiku biex anki jużhom bħala kieku l-ktieb tat-test uffiċjali tiegħu meta jiġi biex jgħallem l-ilsna fl-iskola żgħira li kien ħoloq. Dan il-ktieb kien imqassam b'mod mhux tas-soltu. Issa dal-ktieb huwa mqassam b'mod simili għall-kelliem Ingliż, jiġifieri għandek dak li nsejħu frażarju jew phrasebook, fejn għandek l-ekwivalenti, il-korrispondenti bejn lingwa oħra li qegħdin fejn xulxin, u allura l-metodu huwa dak fejn inti tara xi ħaġa bil-Malti u tqabbilha mal-verżjoni lingwistika. Jiġifieri l-għan huwa mhux proprja biss dak ktieb biex titgħallem il-lingwi, iżda huwa simili ħafna anki għal dal-kodba tal-frażijiet li wieħed juża ta' żmien pereżempju jekk isifer u għandu bżonn ikun jaf kif tingħad frażi partikolari biex tinqeda għal xi ħaġa. Jiġifieri l-interessanti naħseb jien f'dax-xogħlijiet ta' Dimek huma l-lat prattiku li lin mill-akademiku bħal medna qabel verament iħarsu lejn
il-qarrej potenzjali tagħhom li għandu bżonn il-lingwi aktar x'anki għad-dinja tax-xogħol eventwali jew għad-dinja tas-safar li bħalma nafu s-safar u l-emigrazzjoni kienu parti intrinsika mir-realtà soċjali tal-Maltin ta' dak iż-żmien. Anke f'dan il-ktieb insibu żewġ poeżiji ta' Dimek, waħda bit-Taljan u l-oħra bil-Malti. Nisimgħu silta minnhom. Il-poeżija bit-Taljan Il calzolaio. Una volta un calzolaio le sue lesine vendé e comprata una grammatica a studiar tutto si diè. Egli in capo a pochi mesi ogni regola imparò, poi lasciato il suo patrio a Parigi se ne andò. U l-poeżija bil-Malti missier lil-liben. Ħabbrek ibni biex titgħallem, inklele ser tibqa' ħmar. Mhux biex inti ħmar tibqali, minn Dimek dan għall-ktieb sar. Għax ma jafx il-ħmar jitkellem kemm jinħaqar, ħares leħ fost niggis u swat li msejken dejjem mobbi sa widneħ. Kif rajna, Dimek kien jipprova jikteb f'ġeneri differenti biex jilħaq udjenzi akbar. Kiteb anke dram dwar il-każ tal-lajs, imma baqa' qatt ma tella. Waħda mill-poeżiji li timmarka l-attività letterarja ta' Dimek hija Lit-tarbija fil-Bennina. Din hija poeżija rivoluzzjonarja, patriottika u anke violenti. Titkellem kif il-Maltin għandhom iqumu kontra l-barranin, anke bil-vjolenza, biex jieħdu drittijiet tagħhom. Naqraw issa silta mill-poeżija. Lit-tarbija fil-Bennina. Orqot, ibni orqot. Ħini dejjem u daħkan. Tat-taħbit iż-żmien lem huwa. Tal-mistrieħ iż-żmien u dan. Jiena rridek ġwejjed tninni, il-jum kollu u ma tibkix. L-ewwel nett biex tistrieħ inti u mbagħad biex ma tħabbatnix. Orqot, jasal tfajjel tiegħi, jasal fl-aħħar dak il-jum illi fih minn dar qatt tiegħek trid ma tridx ikollok tqum. Dimek kiteb ukoll żewġ romanzi, Majsi Kutajjar u Ivan u Praskovja. Dan tal-aħħar se nħarsu lejh aktar fil-fond. Manuel Dimek kiteb dan ir-romanz bejn l-1902 u l-1903 u beda joħroġ fl-1904 fil-Bandiera tal-Maltin. Ħareġ imbagħad bħala ktieb fl-1905. Imma sfortunatament dan mhuwiex romanz sħiħ, aħna nafu minn dak li jgħid Manuel Dimek fuq il-qoxra stess tal-ktieb illi dan ir-romanz kellu jkomplih u din kienet biss parti mir-romanz. Fl-istess ħin nistgħu ngħidu wkoll li dan huwa romanz li meta taqrah xorta waħda għandek is-sens tad-direzzjoni li qed jieħu Dimek. L-ewwel nett, din hija storja ta' mħabba. L-istorja ta' mħabba bejn Ivan Godunov, dan il-tabib fil-belt Russa ta' Niżni Novgorod f'nofs is-seklu 19, u din it-tfajla li jiġġenna fuq xulxin Praskovja. Issa naturalment bħal f'dat tip ta' romanzi għandek l-antagonist, il-protagonist huwa ftit jowis Ivan Godunov, dan it-tabib. U l-antagonist huwa dak li jrid jiżżewweġ lil Praskovja minn floku. Mela l-essenza tal-istorja hija dik, imma l-forza l-kbira tal-istorja hija wkoll ir-rowwixta li tibda minħabba l-attitudni antidittatorjali ta' Ivan Godunov. U il-komunità biex ngħidlek tal-belt tingħaqad madwar Ivan Godunov biex tiġġieled kontra il-prepotenza tal-gżar u tal-iżbirri jew il-pulizija tiegħu. Din essenzjalment hija storja ta' mħabba imżewġa ma' storja ta' rowwixta, ta' insubordinazzjoni ta' poplu li ma jridx jaċċetta l-impożizzjoni, l-prepotenza tan-nies li qed imexxuh mingħajr m'għandhom dritt imexxuh, li imponew ruħhom fuq il-poplu. Primarjament il-gżar. Issa mhux diffiċli tara xepp bejn din l-istorja illi Dimek qed jirrakkonta u s-sitwazzjoni li hu stess kien qiegħed jikkritika fil-gazzetta tiegħu il-Bandiera tal-Malti li kien hawn f'Malta ta' dak iż-żmien. Fl-aħħar mill-aħħar ir-rowwixta ftit jew wisq tfalli u
il-mexxejja ta' Rowixta ikollhom jaħarbu mir-Russja. U Ivan Godunov u Praskovja wara li jinfirdu kif jiġri f'ħafna minn dawn l-istejjer ħanajtek romantiċi, jispiċċaw jingħaqdu flimkien jarġgħu jiltaqgħu Pariġi li hija ppreżentata mir-romanz u nafu li dan ukoll kien il-ħsieb ta' Dimek, il-belt tal-ħlusija jgħid, tal-ħelsien, il-belt tal-ħsieb ħieles u il-belt tal-kultura ħilsa, tal-iżvilupp, tal-emanċipazzjoni tal-bnedmin. Dimek jambjenta din l-istorja fir-Russja. Għaliex għażel ir-Russja minn tant pajjiżi? Dimek ma jgħidilniex għaliex għażel ir-Russja, imma nafu li r-Russja kienet tinteressah. Nafu li dak li kienet jiġri barra minn Malta kien jinteressah b'mod ġenerali. Dimek kien, u din hija l-kelma naħseb l-iktar li toqgħodlu, Dimek kien internazzjonalista. Mela fil-waqt li l-letteratura Maltija ħanajtek kolta ta' żmienu kienet tafas fuq in-nazzjonaliżmu, Dimek kien jafas fuq l-internazzjonaliżmu. Allora kienu jinteressaw id-drittijiet tal-bnedmi kullimkien, fosthom ir-Russja fil-bidu tas-seklu 20. Fl-istess snin li fihom Dimek kienet jikteb ir-romanz tiegħu Ivanu Praskovja, kien hemm Rowixta min-naħa tal-ħaddiema fir-Russja u din ir-Rowixta kienet kontra in-nuqqas ta' xogħol, kontra in-nuqqas ta' drittijiet tal-ħaddiema u r-romanz stess huwa imsejjes fuq relazzjonijiet essenzjalment bejn nies li kienu professjonisti, mhumiex ħaddiema tal-fabbriki dawn, mhumiex bdiewa, il-protagonisti tar-romanz huma kollha negozjanti u professjonisti. Ivan Godunov stess huwa tabib, il-ħabib il-kbir tiegħu Tolstoj huwa avukat. Jiġifieri hawnhekk m'għandniex ġlieda tipika it-tip ta' Emil Zola tal-ħaddiema manwali li qed jiġġieldu kontra s-sidin tal-fabbrika, imma għandek is-sentimenti kollha ta' ħelsien u ta' ġlieda għal ħelsien li huma tipiċi ta' Dimek. Ħaġa oħra importanti hija Dimek jgħid illi lil Malta ma jridix issir Russja żgħira fil-Mediterran. Dimek qed jgħid illi f'għajnejh speċi r-Russja kienet stat li fih in-nies ma kienhomx id-drittijiet. Mela ma jridx li Malta ssir Russja oħra fejn il-poplu m'għandux drittijiet u fejn min jikkmanda jagħmel il-liġi. Sa naqraw silta mir-romanz Ivan u Praskovja. In-notar Tolstoj sema bil-ħelsien ta' Ivan 3 ijiem wara li kien sar, għalkemm il-gvern għamel kemm felaħ biex il-biċċa ma tixxandarx. U huwa ferħan sejjer itir għal bxara hekk sabiħa, għaġġel għarraf b'kollox lil Praskovja li kemm ferħet l-ebda kliemu biżejjed biex ifisser. Biżejjed ingħidu li hija bdiet taqbes u titħak bil-ferħ bħalma jagħmlu it-tfal żgħar meta xi ħadd jagħtihom xi ħaġa li toġobhom wisq. Spiċċa f'daqqa waħda il-mart minn fuq dik iġbejba u wiċċa tbiddel bħalma jitbiddel wiċċ dik il-biċċa mid-dinja li fuqha wara lejl dlam titla' x-xemx. Ila nqas taf biss ma kienet li Ivan kien ħareġ minn Ninġi Novgorod ikkundannat biex itemm ħajtu s-Siberja. Min għalija li kien għadu fil-ħabs tal-belt u għalhekk issa ma setgħetx ma tħossx ferħ li ma bħalu għal bxara li huwa kien meħlus mill-ħabs il-wieħed u l-ieħor. Wara mewtu, Dimek donnu beda jintesa, jew ridu jnessuh. Imma mhux mis-segwaċi tiegħu, dawk imsejħa id-Dimekjani. Fost dawn insibu l-kittieb Juan Mamo, Doming de Giorgio u oħrajn. Dawn baqgħu jissiltu u jippruvaw ixerdu l-ideali li Dimek kien nibbet fihom. Ridu li l-Maltin jinqalgħu mill-kumpless ta' inferjorità li kellhom, li jieqfu jimitaw lil barranin. Meta Dimek ġie arrestat u eventwalment deportat fl-1914, apparti lil Dimek, l-Ingliżi kienu marru jarrestaw xi Dimekjani u saħansitra marru jfittxulhom id-dar. U dik kienet forma ta' intimidazzjoni għax għalkemm ħarġu meħlusin imma ħafna minnhom ħelsu minn kull forma ta' tifkira li kien hemm ta' Dimek. Fil-fatt huwa għalhekk li l-gazzetta, kopji tal-gazzetta tal-Bandira hija diffiċli biex insibu, jeżistu kopji, imma ħafna minnhom ġew meqruda. Minkejja kollox, wara l-ewwel gwerra dinjija isem Dimek ma ntesix għal kollox.
Ġifieri ma kienx wara mewtu eżatt li ntesa', saħansitra pereżempju fl-1927 kienet waqfet l-Għaqda Soċjalista Maltija u din kienet tgħid li hija dixxendenti tax-xirka tal-imdawlin. U saħansitra tqassam ritratti ta' Dimek u kienet qisu bħala il-martri tal-ħaddiema. Ġifieri l-isem Dimek baqa' minkejja dak li għadda minnu. Kien fl-1930 fit-tletinijiet tas-seklu 20 li hemmhekk isem Dimek ħa daqqa ta' ħarta mhux ħażin. L-ewwel għax faqqat l-ewwel kwistjoni politiko-reliġjuża f'Malta. U allura pereżempju l-Gazzetta Leħen issewwa tgħid dan li qed jiġri issa huwa frott taż-żerrija li żera Dimek. U l-gazzetti xellugin bħal il-Kotra kienu jikkumbattu qed nerġgħu ngħaddu bil-persekuzzjoni bħal madda Dimek. Imbagħad l-iktar daqqa ta' ħarta ngħatat fl-1933 meta seħħ il-ġuri tas-sedizzjoni fejn 6 min nies ġew arrestati ġew mfittxija fid-dar tagħhom minħabba xi materjal li kienu qed jaħsbu li huwa xewwixi għax jinkludi materjal komunista, marxista, sovjetiku u xi nies ġew akkużati li kellhom pereżempju ritratti ta' Dimek jew kopji tal-bandiera. Allura wara li għaddew minn dak il-traċedja, minn dan ix-xokk kbir tas-sedizzjoni, ħafna minn nies bdew jisom jibżaw jitkellmu fuq Dimek u ftit jisu fil-memorja beda jintesa'. Speċjalment imbagħad għaliex ġiet it-tieni gwerra dinjija u fit-tieni gwerra dinjija issa l-Maltin u l-Ingliżi jekk kien hemm xi antipatija bejniethom, issa għandhom għadu komuni xi jġieldu. U allura jekk Dimek kienet jirrappreżenta l-anti-Brittaniċi, okay? Waqt il-gwerra il-Maltin u l-Ingliżi naqdu aktar flimkien, ma kienx jisu għadu moda eżem Dimek il-femit tiegħu. Wara t-tieni gwerra reġa' beda iqum l-interess dwar Manuel Dimek u kien fil-fatt minn dawn l-istess kwartieri li reġa' beda tqum din il-kurzita fuq x'kienu l-idejat ta' Dimek, x'ipprova jagħmel, x'kienet eżattament din ix-xirka illi rid iwaqqaf, x'kienu l-għanijiet tagħha, u allura kellek nies bħal Geraldo Azzopardi illi reġgħu bdew b'mod sistematiku mhux okkażjonali, b'mod sistematiku imorru jfittxu l-kitbiet ta' Dimek, jerġgħu jirkupraw kopji tal-bandiera tal-Maltin pereżempju, jiddepożitawhom fil-biblioteka biex ikunu available, ġifieri qabel dan ma kienx possibbli. Fis-snin 60, Dimek reġa' ħajja permezz ta' studjużi bħal Henry Frendo u Geraldo Azzopardi. Wara kellek nies bħal Henry Frendo illi forsi mbagħad bdew jistudjaw il-Dimek b'mod anke iktar xjentifiku u Birth Pangs of a Nation, pereżempju, jew Lejn Tnissil ta' Nazzjon, il-kotba li ppubblika fil-bidu Henry Frendo għalkemm l-interess tiegħu f'Dimek baqa' għaddej anke sa riċentement. U dan naraw anke fil-kuntest issa ta' nazzjon illi kiseb l-indipendenza, però għalkemm kiseb l-indipendenza politika, il-mentalità tiegħu għadha ta' poplu maħkum. U allura l-idea ta' Dimek issa f'daqqa waħda reġgħu saru relevanti biex jgħinu l-poplu iħares lejh innifsu mhux iktar bħala poplu maħkum, imma bħala poplu ħieles illi rid jaħseb kif issa juża l-ħelsien illi kiseb, l-indipendenza li kiseb biex igawdi minnha il-poplu Malti kollu u mhux klassijiet privileġjati biss. Ma kienx faċli, din il-bidla fil-ħsieb ma kienx faċli, jiġifieri ħafna nies sal-lum għadhom jaħsbu li l-punt ta' referenza ta' kultura tagħna hija Londra illi jekk xi ħaġa qed issir l-Ingilterra mela aħna għandna nagħmlu bħala xi li noħorġu minn dan il-qafas illi qisu kull ma jiġri irid ikollu l-benedizzjoni ta' dak li jiġri fl-Ingilterra ma kienx passaġġ faċli u għadna għaddejjin minnu sal-lum x'il-proċess ta' dekolonizzazzjoni tal-moħħ, tal-ħsieb, tal-mod kif nanalizzaw id-dinja ta' madwarna huwa proċess li għadna għaddejjin minnu, għadna ma ħriġniex minnu. U Dimek kien punt ta' referenza ta' kif għandek tħares lejn il-potenzjal li hemm fik bħala persuna ħielsa. Dak li vera ġab il-Dimek reġa' lura mbagħad fix-xena għaliex dawn kienu studju forsi kienu naraw minn ftit nies, kien meta ġie appropriat mill-Partit Laburista, speċjalment mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Domingo Mintoff. Dimek kien perfett għal Mintoff biex jirrifletti l-miri tal-Gvern Laburista fis-snin 70 li ma kienu dan il-miri.
Is-sekolarizzazzjoni ta' Malta Dimek kien perfett għalija għax il-Partit Laburista kien għadu kif għadda wkoll minn kwistjoni mal-Knisja. Kienet il-mixja biex Malta mhux biss li kienet saret indipendenti missa ssir Repubblika, xi ħaġa li Dimek ukoll kien ilu jgħidha. Issa l-Partit Laburista fis-snin 70 ma kienx għadu daqshekk kif kien fi żmien l-integration favur l-Ingilterra mista jirrappreżenta lilu nnifsu bħala anti-Brittaniku, bħala il-kolonjaliżmu ħażin, u għal darb'oħra mela jirrifletti il-Manuel Dimek. U wkoll il-famuża għajta ta' Mintoff ta' Malta l-ewwel qabel kollox kienet tintona tajjeb ħafna mal-għajta ta' Dimek ta' Malta Maltija. Minn dak iż-żmien l-hawn, Dimek ġie studjat u ħafna materjal ġie salvat. Ma nistax ngħidlu għax xi persuna magħrufa ħafna. Però laqqas nistgħu ngħidu li minsija għal kollox kif kienet sa wara l-gwerra. Iġri llum hemm ħafna iktar għarfien, naħseb illi x-xogħol ta' Geraldo Azzopardin, Henry Frendo u iktar irplejna mod iktar komprensiv żgur u dettaljat u minuzzjuż Mark Montebello. Naħseb enuna nifhmu ħafna iktar il-personaġġ ta' Dimek, nifhmuh fil-kuntest tiegħu u anke nifhmu il-ħsieb u l-analiżi tiegħu għax ħsieb u l-analiżi tiegħu jistgħu jibqgħu jgħinuna llum ukoll għaliex bħalma dak iż-żmien kellek forzi illi kellhom kull interess illi jiddominaw u jimmanipolaw il-popolazzjoni. Daw il-forzi minn żmien għal żmien jibdlu l-forma x-xeħ tal-isem tagħhom imma ħajibqgħu hemm. Jiġri dejjem ħajkollok dawk il-klassijiet vulnerabbli li qegħdin taħt illi jridu jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom biex bażikament jiksbu l-aċċess għall-umanizzazzjoni tagħhom li jgħixu ħajja denja ta' bnedmin. Dimek illum jinsab fi spazju pubbliku u diktejn ħafna għal memorja kollettiva li inti tara l-monument. Suppost għandek issaqsi minnu dan x'għamel. Forsi tgħix fi triq imsemmija għal Dimek. Ġifieri hemm preżenza tiegħu fl-ispazju pubbliku tgħin fil-memorja kollettiva. Wara li reġa' ġie riabilitat, illum għandna ħafna studji dwaru, kodba, għandna il-Patri Mark Montebello ħareġ ħafna kodba u studjużi oħrajn ukoll. Saru dokumentarji, saru musicals dwar Dimek. Dan kollu jgħin biex il-poplu jiftakru. Però jien xorta waħda nsaqsi, ma nafx kemm nafuh biżejjed. Forsi jismu llum sar idoq f'widnejna, imma dak li għallem kemm huwa fil-memorja kollettiva tagħna. Forsi fixkel hemm fl-istess ħin il-fatt li huwa appropjat minn partit. Għaliex hemmhekk aħna hawn Malta sfortunatament iskonna l-lenti partiġjana. Għandna l-Partit Laburista li jikkommemora l-Dimek, qed il-fjuri fil-monument tiegħu, il-Partit Nazzjonalista li ma jeskludihx imma laqqas jikkommemorah li hija ħasra għaliex Dimek f'ħajtu kien ammiratur kbir ta' Fortunato Mizzi li huwa meqjus bħala missier il-Partit Nazzjonalista. Allora forsi din il-lenti partiġjana tfixkel milli Dimek ikun rikonoxxut daqshekk fil-memorja kollettiva. Minnaħa l-oħra naqdiet oħra l-appropjazzjoni ma seħħx biss mill-partiti, pereżempju il-moviment graffiti ovvjament bħala xellugin dejjem jinbuttaw ħafna quddiem minn Manuel Dimek. Mela fil-memorja kollettiva l-isem ta' Dimek naħseb li llum il-ġurnata mhuwiex minsi għal kollox. Però wis nibża li jista' jkun li konna glorifikazzjoni tiegħu xi ħaġa li Dimek ma jridix, fil-fatt u dejjem kien insisti li m'għandekx bżonn is-salvatur biex isalvak imma tgħidlilek innifsek. U allura naħseb li għandna aktar ninsistu fuq it-talim tiegħu, fuq l-idejat tiegħu li għadhom validi sal-lum għax hu kienet jitkellem kontra li nkunu servili, illum forsi mhux lejn kolonizzatur imma jista' jkun lejn politiku, lejn nies tal-business, li dik li tagħmel il-Dimek tant raġel kbir li mhux biss kien tkellem għal żmienu imma l-kliem tiegħu jibqa' dejjem validu anke fi żmien tagħna. Bħala poplu, irridu nkunu aktar konxji ta' nies bħal Dimek. Eroj fl-istorja ta' Malta li rrid jagħti dinjità lil Maltin u lill-lingwa Maltija. Kien iqis il-Malti bħala simbolu ta' identità nazzjonali. Il-kitba tiegħu ġiet imsarfa f'azzjoni politika. Fil-programm li jmiss se nħarsu lejn ix-xogħlijiet ta' Juan Mamo. Għal darb'oħra.